Fil-jiem li għaddew, One News xandar filmati ta' pazjenti jistennew mingħajr ebda dinjità fuq stretchers fl-isptar Mater Dei għal sigħat twal sakemm tinstabilhom sodda. Fis-sigħat li għaddew tkellmu ma' One News il-qraba ta' anzjana ta' 81 sena li tħallit tistenna l-ħinijiet twal ukoll fuq stretcher. Bint l-anzjana staqsit kif kien possibbli li ma kienx hemm sodda l-omma ta' 81 sena minkejja l-kundizzjoni fraġli li kienet tinsab fiha. Fuq stretcher laqas tista' tiċċaqlaq bi 3 pajpijiet il-dawr ġifieri minn ġob leħera, drip u pajp ieħor. Issa xeħtu ġo sala, isom daw jistivaw, il-bħal meta tistiva l-karozzi fuq il-vapur ta' għawdex, weħed wara liħor ħalli joqogħdu eżatt ħalli jkun hemm iżjed spat. Ma' One News bint l-anzjana qalet li omma ma jmissa qatt ġi trattata kif fil-fatt ġi trattata. Qatt mi aċċettabbli din. Dina mara ta' 81 sena, u beżed il-biraħ kellha l-birthday għal 81. Iħassra għaliex għamlula hekk. Kienet batuta wis biex ħalluha fuq l-istriċer. Għaliex m'hemmx sodda possibbli. Qatt ma naċċettawha din aħna. Qatt. Il-mara ringrazzjat l-istaff tal-isptar għall-għajnuna. Ħalla staff għamlu ħafna magħha n-nersi tut-tobba. Iżda ma' One News saħqet li ma tistax tifhem kif omma u pazjenti oħra qed ikollhom jgħaddu minn esperjenzi koroħ fi sptar ġdid. Edin 2012, ġo sptar ġdid. Ma nafx jiena.